Is-sena li għaddiet ingħataw 8,000 ċitazzjoni lis-sewwieqa li kienu qed jużaw il-mowbajl u 57,000 ċitazzjoni ħarġu fuq sewqan eċċessiv. Tkellem dwar dan waqt il-programm One News Breakfast il-kap tal-Aġenzija tal-Infurzar Lokali Ray Zammit. Fisser kif fit-toroq Maltin taw bosta sitwazzjonijiet li jitolbu li jtibsa tal-awtoritajiet għaliex il-konsegwenzi jaf ikunu koroħ. Naħseb jekk tieħu kilometru biss f'kull lokalità, tul ta' kilometru. Issib li hemm ħafna drivers li qegħdin jiksru xi tip ta' regolament. Issa, dak it-tip ta' regolament anke bniedem pereżempju jiftaħ bieba bla doġġ ta' vettura, jipparkjaw fetaħ bieba bla doġġ, ukoll jista' jikkreja inċident. Pero kollox irid isir b'sens ta' ġustizzja u meta mistoqsi dwar għajdut fil-pubbliku li kull gwardjan lokali għandu kwota ta' kemm il-ċitazzjoni jrid jagħti kuljum, is-Segretarju Parlamentari Stefan Buontempo insista li din hija storja tal-imoddi. Il-kwota m'għaddix teżisti, maċċi konna wardens jistaħbu kif kienu jistaħbu qabel, aħna ma rridux illi xogħol il-warden huwa biss li jagħti it-tickets, hija parti mir-remit tiegħu. Imma aħna rridu illi il-warden ikun il-ħabib tal-komunità. Per eżempju, aħna noffru, il-leża toffri, il-wardens joffru ukoll xogħol komunitarju. Fuq kollox, spjega Stefan Buontempo hemm iktar bidliet maħsuba bilan li l-poplu jkun edukat aħjar u jifhem il-konsegwenzi ta' għamilu. Waħda mill-inizjattiva li se jieħu il-leża fil-jiem ġimgħat li ġejjin hija il-warning tickets, jiġifieri minflok kull ħin u kull moment kif kien jiġri fil-passat toħroġ il-red card, din id-darba se noħorġu il-yellow card u ikollok ċans ieħor biex ma tagħmilx din il-kontroversja.